Good morning, Minister. So you're here at a new roads project. This roads project, once it was completed with the cycle lanes, it generated a lot of controversy. How do you yourself deal with controversial roads projects? Ovvjament li meta inti kellek pajjiż li kien ilu ma jara investiment fl-infrastruttura tiegħu għal snin twal, kull ħaġa li inti ċċaqlaq toħloq kontroversja f'dal pajjiż li fil-fema tiegħi ma fija xejn ħażin. Ma fija xejn ħażin li jkun hemm diskussjoni jiġifieri tajjeb. Ovvjament hawnhekk hija triq fejn qed nindirizzaw bottlenecks bejn lokalitajiet importanti, għandek Naxxar, Gargur, San Ġwan, Birkirkara, għandek l-Università hawn isfel flimkien ma' l-isptar mater dejju numru ta' fabriki u industri fejn mhux biss indirizzajna l-isfida tal-karozzi hawnhekk warajja bħalissa ma kontx tgħaddi għaliex kien ikun kollu congested. Apparti minn hekk żidna faċilitajiet għal mezzi alternattivi, inkluż għaċ-ċiklisti, parking bejn aħjar għal trasport pubbliku li qed jintuża ħafna anke miż-żgħażagħ li jużawh b'xejn grazzi għad-deċiżjoni li ħadna bħala gvern aħna. U inkluż bankina, laqqas biss kien hawn bankina illi taqgħat dawn il-lokalitajiet flimkien fejn nisa taw jimxu illi żguruha l-aħjar mod ta' kif wieħed jiċċaqlaq minn post li ieħor f'lokalitajiet bħal dawn in-Naxxar u San Ġwan huma daqstan biċin, imma laqqas kien hemm connection permezz tal-biċin. Allora, nismaw aħna dak li jingħad kif kien hemm nies li kritikaw, kien hemm ċiklisti li kitbuli u qaluli li jisma' huwa bidu tajjeb, jekk nieħdu iżjed art għas-cycle lanes inkunu ovvjament suġġetti għal kritika li ħadna iżjed art, jekk ikunu shared ikun hemm l-ajta biex ikunu segregati. Huwa bilanċ, huwa bilanċ. Hemm fejn ma stajna nagħmlu xejn, hemm fejn bħal hawnhekk għamilnih shared. Hemm fejn bħal taċċawsli bejn ħażżabar u żejtun għamilnihom saħan sitra segregated. Inkomplu naħdmu aktar ma naħdmu aktar tinħoloq diskussjoni bla dubju. Okay, so you talk about a balance. So even this project as other projects has taken small pieces of agricultural land. Do the traffic issues in these areas outweigh the environmental concerns? Naħseb li dik jistgħu jweġbu għal arreja ta' Lovin Malta. Nemmen illi ħafna nies ħadu rruħ meta jkunu qed jivvjaġġaw b'kull mod, inkluż bil-public transport minn din it-triq, għaliex din it-triq tara 3,000 persuna iktar minn 2,000 karozza fissija kull ġurnata u bla dubju ta' xejn it-toroq issu aktar siguri, inkluż bil-traffic barriers li qed ninkludu għall-ewwel darba f'din it-triq. Huwa proġett huwa esperiment li qed jintuża l-ewwel darba f'din it-triq bħal ma naraw f'highways barra mill-pajjiż u nħalli f'idejn il-proposta biex jiġġudika u jwieġeb anke l-mistoqsija tiegħek.